Tlesta kollu x-xogħol ta' twaqqigħ ta' bini fis-sit tal-Powerstation Tal-Marsa biex issa tkun tista' tibda ħidma ġdida li twassal għar-riġenerazzjoni tant mistennija ta' dawn l-inħawi fil-qalba tal-port il-kbir. L-Enemalta spjegat fi stqarrija li wara li twaqqgħu l-aħħar żewġ mini ta' dan l-istazzjon f'Diċembru, l-istrutturi li kienet baqa' fosthom waħda miswali ta' turbini u numru ta' tankijiet tal-heavy fuel oil tneħħew fix-xhur li għaddew. Biex wara li s-sit issa tnaddaf minn kull bini u makkinarju marbut mal-ġenerazzjoni tal-elettriku, fil-ġimgħat li ġejjin se jibdew testijiet tekniċi tal-pedamenti tal-istrutturi tal-art. Studji meħtieġa biex jikkonfermaw jekk hemmx bżonn ta' tindif ta' materjal imniġġes fil-pedamenti fejn kien hemm il-makkinarju tal-istazzjon, fl-istess waqt li jinkiseb it-tarif tekniku neċessarju għall-ppjanar tal-futur ta' dawn l-inħawi. Il-kontratturi taż-Żarmar tal-Powerstation ħattew u neħħew mis-sit madwar 12,000 tunellata ta' konkos, ġebel u materjal tal-bini. Żarmaw ukoll 17,000 tunellata ta' ħadid u 320 tunellata ta' cables tal-elettriku. Il-materjal kollu ġie separat fis-sit u tneħħa skont kriterji stipulati mill-awtoritajiet tal-ambjent. Biex issa li dan il-proġett ta' sentejn intemm, lokalità li ilha snin tistenna tmiem tad-diffikultajiet ambjentali li ġabet magħha l-Powerstation għandha żmien sabiħ jistennija. Dan hekk kif sal-bidu tas-sena d-dieħla l-Enemalta se tkun f'pożizzjoni li tħabbar il-proposti tagħha għar-riġenerazzjoni tal-post, dejjem skont il-kriterji stabiliti fil-pjanijiet ta' ppjanar għal dan ir-reġjun.